L-Europarlamentari Laburista Cyrus Engerer ġie maħtur fuq il-Bord Parlamentari Permanenti ta' Skrutinju tal-Aġenzija Europol. L-irwol ta' dan il-bord huwa li kontinwament jissorvelja il-ħidma tal-Europol u jiżgura li l-għanijiet tagħha ikunu milħuqa. Engerer qal li bħala Maltin rajna il-vantaġġi tax-xogħol tal-Europol meta bil-kooperazzjoni bejn l-Aġenzija u l-Pulizija Maltija saru l-arresti fil-każ tal-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia. Bl-istess mod għaddej xogħol importanti dwar it-traffikar tal-persuni kif ukoll dwar it-traffikar ta' droga lejn l-Ewropa. Il-fiduċja mogħtija lili min-naħa tal-Parlament Ewropew issa trid tissarraf f'aktar ħidma sabiex naraw illi l-Europol tkompli tissaħħaħ speċjalment fil-kooperazzjoni mal-Pulizija tal-Istati membri kollha. Meta tkellimt mal-Europol dejjem intqalli illi iva il-Pulizija Maltija dejjem tikkoopera mal-Europol speċjalment mill-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia il-qudiem u kien grazzi għal din il-kooperazzjoni li anke dawk li huma allegatament involuti f'dan il-qtil ukoll ġew maqbuda. Din il-kooperazzjoni trid tissaħħaħ u nkunu qegħdin naraw li fi żmien li ġej bejn l-Istati membri kollha tal-Unjoni Ewropea il-Pulizija jaħdmu ħafna iktar flimkien fi ġlieda kontra il-kriminalità organizzata.